Il-Brigadier Jeffrey Kurmin ħatar kap eżekuttiv ta' Transport Malta fih dan il-Ministeru għat-Trasport, l-Infrastruttura u Proġetti Kapitali b'effett minn nhar it-tnejn li ġej. Il-Brigadier Kurmi għamel karriera twila fil-militar u kien ilu jservi lil Forzi Armati ta' Malta l-FEM mill-1994. Kurmin ħatar kap kmandant tal-FEM f'Diċembru tal-2013 u serva sa' Ġunju tal-2022. Mill-2013 li hawn huwa kien membru tal-Kumitat Militari tal-Unjoni Ewropea bħala kap tad-Difiża ta' Malta. Jeffrey Kurmi għandu baċċelerat fix-xjenzi mill-Open University u Masters fix-xjenzi mill-Università tal-Ester. Huwa gradwat mir-Royal Military Academy ta' Sandhurst fir-Renju Unit. Minn Sandhurst huwa ngħata the Cane of Honor wara li ġie premjat bħala l-aqwa studenti internazzjonali mill-kors. Il-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u l-Proġetti Kapitali Aaron Farrugia irringrazzja lil Joseph Buġejja s-servizz tiegħu fl-aħħar snin fl-irwol ta' Chairman Eżekuttiv ta' Transport Malta. Intant, f'messaġġ fuq il-Facebook, il-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà, ir-Riformi u l-Ugwaljanza Byron Camilleri sellem Elli Kurmi fil-waqt li rringrazzjah tax-xogħol li jagħmel tul il-karriera twila fih dan il-Forzi Armati.